Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmela u Marija Xejken. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina u li għalija il-koll kemm aħna ġejna mistiedna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-don tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, meta l-Sultan tal-Eġittu qalulu li l-poplu kien ħarab, il-Farawn u l-qaddejja tiegħu bidlu fehmthom dwarhom u qalu: x'morna għamilna biex bagħatna lill-Iżrael biex issa ma jaħdmilniex iżjed. U ħejja l-karru tiegħu u ħal poplu tiegħu miegħu. U ħassit mit-karru magħżula u l-karrijiet kollha tal-Eġizzjani fizzja li fuqhom il-koll. U l-mulej webbes qalb il-Farawn, Sultan tal-Eġittu, u dan għamel għal wara u liet Iżrael, huma u sejrin brashom merfuqa. U ħarġu għalihom l-Eġizzjani bil-kavallerija tal-Farawn, żwiemel, karrijiet u rikkieba bl-eżerċitu kollu. U laqquhom ħdejn il-baħar fejn kienu waqfu l-kamp, ħdejn Piħa Ħirot, biswiet Baal Sefon. Meta l-Farawn kien qorob lejhom u liet Iżrael refgħu għajnejhom u raw l-Eġizzjani resqin lejhom. U liet Iżrael qabadhom biża' kbir u sejħu lill-mulej. U mbagħad qalu lil Mosè: jaqgħu ma kienx hemm oqbra fl-Eġittu biex ħriġna immutu fid-deżert? X'għamiltilna biex ħriġna mill-Eġittu? Medni lek x'aħna fl-Eġittu, ħallik minna, ħallina naħdmu għall-Eġizzjani. Aħjar naħdmu fl-Eġittu milli mmutu fid-deżert. Mosè wieġeb lill-poplu: la tibżgħux, żommu sħiħ u taraw is-salvazzjoni li se jġibilkom illum il-mulej. L-Eġizzjani li qegħdin taraw illum ma tarawhom qatt aktar. Il-mulej jitqabad għalikom mingħajr xejn ma tagħmlu intom. Il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili? Għajt lill Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U intol il-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u forqu. U liet Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena webbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom. U nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Nanni l-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Nanni l-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Nanni l-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar.
Nanni l-mulej għax kabbar bissieħ. Qawwieti u għanijiet il-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar. Alla ta' missieri u lilu nolli. Nanni l-mulej għax kabbar bissieħ. Il-mulej gwerrier, Jahwe ismu, l-imriekeb tal-farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraq. Nanni l-mulej għax kabbar bissieħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qieħ. Lemintek mulej, is-sebħet fil-qawwa lemintek mulej, farrak il-għadu. Nanni l-mulej għax kabbar bissieħ. Nqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Jekk illum la twebsux qalbkom, iżda tisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien xi wħud mill-kittieba u l-Fariżej qabdu u qalu lil Ġesu: Mallem, xtaqna kieku naraw sinjali minn għandek. Iżda huwa ġibhom: sinjal irid nisel ħażin u infidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lijiel f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem għad jagħmel 3 ijiem u 3 lijieli fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq in-nies ta' Nineve għad iqumu kontra dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw, għaw min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. F'jum il-ħaq, is-sultana tan-nofsinhar għad u teħodha kontra dan in-nisel u tikkundannah għax ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw, hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem eżjes fl-egoizmu tiegħu għax jaħseb li hu kapaċi jmexxi kollox. Kif imorru l-affarijiet ħażin, mill-ewwel iwaħħal falla. Hekk rajna fl-ewwel qari li Alla toħroġ u teħles lill-Iżrael mill-jasar tal-Eġittu. Ma ddewx snejn kbar u kif jaslu fid-deżert biex ħajaqsmu il-baħar jibdew igergru għalfejn ħriġtna hawn biex immutu kemm konna sew qabel. L-istess rajna fil-Vanġelu illum. Il-Fariżej jitolbu sinjal, igergru f'kelma waħda kontra il-mulej Ġesu u qed jgħidulu ċarru tont, jekk tridna nemmnu, trid tagħtina sinjal. Huwa jien li nikkmanda lil Alla x'għandu jagħmel għalija. Dan iżjes mhuwiex atteġġament uman,
Dan huwa atteġġament egoistiku fejn fiċ-ċentru ta' qalbi m'hemmx Alla imma hemm jien l-ewwel. Mhux ta' bxejn l-ewwel kmandament jgħid jien hu Alla sidek li għandek tqim u taqdi. Jien għandu jkolli il-post, l-ewwel post fil-qalb tiegħek. U għalhekk Ġesu jitnikket u għandu dan il-kliem qiebes, sinjali rejt dan in-nisel, nisel ħażin u infidel. Għaliex jitlob il-mulej minni u minnek eżjies. Li jien nagħtih postu fil-ħajja tiegħi. Li jien għax tajtu l-ewwel post f'ħajti minn allura inħallih imexxi ju. U fil-perikoli u fil-biżat u fil-qtieħ il-qalb mhux nikkundannah, imma għandu jkun mument fejn jien nikber aktar fil-fiduċja tiegħi fih. Qed nara hawnhekk din l-om b'żewġ titfal żgħar. Intom x'għamlu dawn it-tfal? X'intieħu qata' it-tarbija? Mhux tgerger għal omma jew missiera, imma jmorru jiġru fiħdanhom biex isibu l-wens, biex isibu l-kuraġġ, biex isibu l-għajnuna. Dan huwa is-sens eżjies tal-fidi fil-ħajja tagħna. Anke l-kelma fidi ma tfissirx nemmen jien lista ta' affarijiet. Imma fidi dejjem il-kelma fiduċja. Jien jiġri x'jiġri fil-ħajja tiegħi, impoġġi dejjem il-fiduċja f'Alla. U int f'min tpoġġija l-fiduċja? F'min taf li jħobbok. Mela sakemm jien għadni ngerger kontra Alla u kontra dak li jiġrili fil-ħajja, ifisser li jien il-Alla minix narah bħala dak li għandi jpoġġi il-fiduċja tiegħi lejh, imma qed narah sempliċement bħala dak li jikmanda u li jien ikolli noqgħod għalih. U dan Alla ma jridux eżjies. Alla jixtieq jara l-qalbi u l-qalbek tistrieħ fuq. Ejjew nitolbuh il-mulej jagħtina din il-qawwa, din l-għajnuna li aħna insibu il-mistrieħ tagħna fih. Bil-wifqa u għalhekk b'fiduċja issa nresqu lill-mulej it-talbiet tagħna. Alla tagħna l-grazzja li nimxu wara Ġesu u li jfejjaqna u jimlina bit-tama. Ejjew nitolbu u nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għas-saċerdoti biex fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-maħfra ikomplu jgħinu lill-midinbin iduqu tassew l-imħabba u l-ħniena tiegħu biex hekk ipoġġu l-fiduċja tagħhom fih. Nitolbu għall-gvernijiet sabiex huma wkoll ikunu kapaċi jiddjalogaw bejniethom u jaħdmu verament għal ġid tal-popli biex kull poplu jgħix fil-paċi u s-sliem u mhux fil-gwerer li jaħkmu fuq xulxejn. Nitolbu għall-morda tagħna, dawk il-persuni fl-isptarijiet u fid-djar li jduru bihom, partikolarment anke f'dan il-mument hekk ta' sħana
biex jisibu dejjem persuni li jgħinuhom u jagħmluhom kuraġġ. Nitolbu. Għalina l-koll li nġbarna hawn biex nisimgħu il-kelma ta' Alla u nittrejqu bil-ġisem u d-dem tiegħu sabiex tkompli tikber il-fiduċja u l-imħabba tagħna lejh. Nitolbu. Fiskiet inresqu talbna. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu l-għoli il-wisa u l-font tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddies dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddes tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u il-kalċej tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għalli xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmela u Marija u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jehud jeżjes, bl-istess fiduċja ta' tfal żgħar, nintelqgħu fiħdan il-missier u ngħidu, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. nitolbu. U Alla, inti ġbar iqaf bit-tieba tiegħek nitolbuk mulej ma' dan il-poplu tiegħek biex kif inti għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll dbedu mill-mod tiegħu u torjeh ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben
u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.